Għalkemm f'Malta għadu ma ġiex effettwat id-divorzju jekk tgħaddi l-proposta tal-Kummissjoni Ewropea f'dan ir-rigward, il-qrati Maltin aktarx li jkollhom josservaw ir-regoli Ewropej. Dan minkejja li Malta qed tirreżisti dħul tad-divorzju u qed timmira li jekk ikun obbligatorju fl-Unjoni tikseb l-għażla tal-opt-out. Favourite News analizza r-reperkussjonijiet tal-proposti l-ġodda dwar id-divorzju mal-avukat Sharon Mizzi. Potenzjalment, eħe hija xi ħaġa li l-qrati tagħna ħajkollhom jidħlu fiha u ħajkollhom japplikaw mbagħad dejjem jekk dan ir-regolament jidħol in force kif nafu llum il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea huma direttament applikabbli fil-pajjiż u allura jista' jkollna daw is-sitwazzjonijiet anke f'Malta fejn jekk ħanibqgħu però mingħajr divorzju xorta jista' jkollna daw it-tip ta' episodji u ċirkostanzi però fejn tidħol mbagħad koppja internazzjonali. Xorta jekk għandek Malti ma jistax imur Malta u jitlob id-divorzju għalfejn għax ma jaqgħux taħt dawn il-kriterji. Il-Kummissjoni qed tippropon li koppji barranin jiddeċidu liema liġi għandha tkun effettwata f'każ li d-divorzju jiġi aċċettat. B'hekk jidher li l-qrati Maltin mhux se jkollhom għażla l-oħra għajr li jkunu konformi mas-sitwazzjoni l-ġdida. L-erba il-Kummissarju Vivienne Reding reġgħet nidiet l-inizjattiva mitluba minn 10 pajjiżi membri biex jidħol id-divorzju fl-Unjoni Ewropea. Jekk ma jintlaħaqx l-ebda ftehim bejn il-koppja tkun il-qorti li tiddeċiedi f'dan ir-rigward. Is-sitwazzjoni fejn jidħol divorzju bejn koppji ta' nazzjonalitajiet differenti dvarja f'diversi pajjiżi. Lan tal-proposta huwa li jkunu protetti aktar it-tfal kif ukoll il-persuna b'inqas finanzi. Kull sena fl-Ewropa jsiru ma 300,000 żwieġ bejn koppji ta' nazzjonalitajiet differenti. Propju dan ir-regolament li għadu draft kif qed ngħidu, ħajjipprova joħloq ċertu ċertezza, ċertu stabilità u ċertu regoli illi mhux forsi għax liġi ta' pajjiż hija ħjar minn oħra, allura xi ħadd mill-koppja jiġri f'dak il-pajjiż u jilħaq aħna ngħidula rush to court. Il-ħaq jintavola hemmhekk għalfejn għax forsi iktar faċli jġib divorzju mill-Ingilterra milli kieku ġibu jew tapplika mill-Italja. Il-pass li jmiss huwa li jittieħed vot min-naħa tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex jiddeċiedu jekk jilqgħux il-proposta li tippermetti lil 10 pajjiżi ikomplu bil-pjan. Il-Parlament Ewropew irid ukoll jagħti l-kunsens tiegħu. Erba snin ilu, il-Kummissjoni Ewropea ipproponiet pjan simili, iżda dan ma rċivix l-appoġġ unanimu mill-mexxija tal-Unjoni Ewropea.